Jien Enrik imma jgħidu li r-rezo ser nistaqsi lin-nies jekk bħali għandhom xi laqam. Għandek xi laqam inti? Ix-xafra jgħidu li. Dok kien hemm programm Rubini. U darabonna qalu li Ostrin qalu li segħu. U baqgħet hekk. Jgħidu li l-boxer ma minix boxer, għax għandim niħrijek. Meta kon żgħir dejjem xi laqam. Darba kienu qalaw il-butiru għax kont inħobb nikol ħafna l-ħobż bil-butir. Daw xinti konna tfal. U riċenti ilu nara, daw ixabħuni ma bandi, ma ġon bandi, u bdew jgħidu li bandi min jafni. Ejwa, hej, tal-pasti. Min fejn ġej l-laqam tiegħek? Għax propja rridu jgħidu li tal-frejja, ċimma mbagħad qalu li tal-pasti minn flok biex ma tkunx kalma kera. Ejwa, tal-qamma. Tal-qamma min fejn ġej tal-laqam? Ma għand nannu, għax kien joqgħod jgħid ħaq qamma. Għandi. X'inhu l-laqam tiegħek? Ir-rafsi. Min fejn ġej mill-familja jew? Isfar bil-meqlub. Isfar bil-meqlub. U l-għalim misfar. Għax tinkideb bil-kontra. Ruwa, isfar bil-kontra. Iva, ma aħna jisibuna tar-roj, għax il-papa kienu ħobjajat l-nis il-roj, insomma, u baqatilna tar-roj sallum il-ġurnata. Il-Joker jgħidu, għalawi li jek kon zeħru, naħseb għax kont isni fidil di għam nitħak u għek u naħseb għalawi li jek. Aħna ta' feta, naħseb għax missiri kienu jħobbu jieħdu il-bawla bil-kafe u jfittu il-ħobs. U mi jgħid li m'għandux laqam, ma jisixgux, laqam għandu kulħadd. Għana għaxħal dari. Fasaqajka wara fuq il-medgat, hej.